minnhom qed jipprova jwaħlu lil ieħor. Aj, da x'diskorsu? Ligurju ħażin imma nansertajt ħażin iktar minnu. Ġini biħrafa ta' tfajla tqila biex li jipprovani u jittantani. Issa kif ma ċettajx. Ma kienx joħroġ bit-tieni istorja biex ma jxux il-perit tagħhom għal xejn. Jien naħseb li ilek qed jippruvaw iwaħħlu. Tgħidix inti dik il-kelma issa. Sa frattant għax l-ewwel storja hija falsa ma tkellmux dwar aktar. Vera li daħlu fil-biċċa, imma li jaqbilni. Waqalas. Jammani Goldlint. Kallima kun Nietzsche, it-tnejn sinjuri, it-tnejn għandix nakwista minn għandhom. Sa l-importanti hu li din l-istorja tibqa' mistura għax hekk jaqbel lilhom u jaqbel lili. Insomma wara kollox. Jien ma jiddispjaċini xejn. Tassew ma jiddispjaċeħ xejn dan affrit. Anke jidħolli dubju. Waqtaw għax qed jidħollu dubju issa. Kemm veru mhu se jiġri xejn. Donna Lucrezia bil-għaqar u għandha qalba tajba. U jien nilagħba fuq tjubija tagħha. Ja ġurdin Maħmud. In-nisa l-aktar li għandhom moħħhom qażin. U jekk issib waħda kapaċi taqqa' kelma moħra, tisħa jiena ġenju. Emmi. Qed tiftija momma. Dik omma dik se tkun tajnuna kbira għall-iskopji ta' moħħi. Imma ħja nistgħu biex inkien, ħanisma' għandhom xi jgħidu. Jiena naf illi inti taf kemm jien nibżal l-unur tiegħek. Taf illi min is-senati parir biex tagħmel xi ħaġa mhix tajba li. Dik diġà qaltilha darba qed terġa' tgħidilha issa. Jekk Patri Timotju sejħilha rasa li ma ħajkollha xejn fuq il-kuxjenza, allura tista' tagħmilha, bla ma toqgħod taħsibha. Dejjem daħal id-dubju. Nix-xewqa ta' nisja li jkollu tfal. Serġana nagħmlu xi żball. U minħabba fek dejjem jekk kurir kollox. Bqajt suspettuża fuq din il-ħaġa. L-aktar wara dik l-esperjenza li kelli fil-knisja kif ta' fik. Maħna ta' brexa, maħna dik il-taċċoqqa ma tafdajhomx. Maħna ma naslu kien. Minn affarijiet kollha li qatt ipprovajna jidhirli li din kienet l-aktar waħda stramba. X'se nagħmel għad? Se naslu! Se naslu! Jien ħanħalli ġismi jaqaf il-lajn u l-istħija. Jien ħanħalli raġel imut biex imuqqan f'din l-istħija. Le. Laqas jekk inkun l-aħħar waħda fid-dinja u min jiddependi bżonn li nqajjem l-umanità ma nasal biex nieħu deċiżjoni bħal din. Le, maħniex se naslu. Ma nafx naqbad ngħidlek binti. Inti tkellem ftit mal-Patri wara xi jgħidlek imbagħad għamel dak li taħseb li hu l-aħjar. Qed ixoqla għalija. Merħba bikom. Naf li kontu qed tfittxuni għax irtu parir minn għandi għax Nietzsche ġa kellimni. Għaddikom il-verità qas konti li satej u fittex fil-kodba u naħseb fejn sibt ċertu l-qaqat kemm ġenerali u partikolari illi jgħoddu għal-kastan. Bis-serjetà qed tajtu biex tiċċajta. Donna Lucrezia jgħidilek illi jgħid ċajta, laqqas li ma tafudix. Le Patri, ma jidhirli li din aktar ħaġa stramba li wieħed qatt jista' jisma'. Nifhem. Imma ma ridekx li ma tajtli. Hemm ħafna affarijiet li jidhru strambi, koroħ u inumani, imma bad meta tifhimhom tidulna kemm huma sempliċi, naturali u tagħmel ġelahom u tal-każ huwa wieħed minnhom. M'hemmx tagħna, m'hemmx tagħna. Nietzsche li kont qiegħed ngħidlek. Inti għandek fuq il-kuxjenza tiegħek din id-deċiżjoni x'tieħu. Issa fejn it-tajjeb jidher li hu żgur, il-ħażin mhuwiex żgur, allura inti ma qbillekx it-traskura t-tajjeb minħabba l-biża tal-ħażin. Fit-kastana ikun tajjeb illi inti toħroġ tqila u lil-żewġek timlilu ruħ. Il-ħażin ikun illi dak illi ħajorqod miegħek wara li inti tieħu t-taħlita imut. Ma ssib ukoll dak illi ma jmutux. Imma xi ħaġa mi żgura Nietzsche ma jaqbillux jieħu dan ir-riskju. Issa fejn jidħol dnub u mhux dnub. Din hija ħrafa. Għaliex ir-rieda hija li tidneb u mhux il-ġisem. Il-veru kaġun ta' dnub ikun jekk inti lil-żewġek tagħmillu dispjaċir. Minti ħad tagħmillu favur. Jew inkella jekk waqt l-att innifsu tieħu xi ftit tal-pjaċir. Min bussa tieħu pjaċir. Wara kollox intronaw se joħroġ minn dan kollu.
Minn dak kollu sa ma joħroġ xejn ħlief ġid. Inti se tagħmel siġġu buħor fis-sema u tferraħ insewġek. Il-Bibja tgħid illi l-bniet tal-Għod ila li tħassbu li baqgħu waħedhom fid-dinja raqdu ma' missierhom. U għaliex l-intenzjoni tagħhom kienet tajba ma dilmux. X'inti tajb Patri, qed tipprova tipperswadini? Isimgħu tajjeb inti. Mara bla wlied m'għandix dar. Jekk żewġek imut, tibqa' tgħix waħdek tan-nimal nisja minn kull qatt. Naħliflek bidi fuq sidri. Illi jekk tagħmel irrida ta' żewġek, kun għamilt ħażin biżżaq li kieku qed tikol il-laħam nhar ta' erba' li huwa dlu illi nħafel bil-mammirek. Fejn trid tasal Patri? Rrid il-waslek għal sodisfazzjon kbir minn issa sa sen oħra. U raġuni biżżejjed biex titlob għall-għalija. I tagħmel dak li trid int. Il-lejla jien stess indaħħala fis-sodda u tarġ li qed tibżabela. Għaw 50 mara oħra fil-belt, jekk mhux iktar, li jixtiequ jollu dejhom fit-talb lejn is-sema biex ikunu minn flokok. Tajjeb mela. Imma ma naħsibx li ħanqum ħajjada fil-għodu. Tiddubitax binti li jiena ħammur il-Knisja nitlob l-Allalik u ngħid l-orazzjoni ta' San Raffael biex jaf miegħek. Ipprepara ruħek għal din ħaġa ħassek il-lejla stess. Serraħ rasek, Patri. Alla bil-Madonna jinumiex. Ibsa xejn, kollox sewwa xejn. Issa morru. Imma qabel, imorru sal-Knisja li tolbu li kollox imur sew. Kunu bel. Ligurio! Minem? Jina, fejja! Għanfu? Ndiċja, Iba qed jikol. Tajjeb, mela għajdlu u ħarrax minna għandu għola, jew għawnek. Kif marret? Tajjeb ħafna. Aċċettat? Aċċettat, issejja ħafna, minzi. Mela aktar se jinżillu għasen li kien lura dal-mat. Kollox biex jħari, insomma, ma kienx faċli ta' imnalla kienet homma li perswanita. Insomma, wara kollox jina l-importanti li kulħadd jwaġbu skut sejjed hemm l-għamler. X'għamilna? Tajjeb, kollox biex jgħidha. Kellem ta' xaltek aċċettat. Ma kien bo? Iva għadlet mistoqsijiet jagħmel. Gloria żebġa kbira! Jina għadlek kien il-patri jirnexxielu jekk toffrilu l-flus. Għadni kemm kellimtom fitilu ma kienx faċla biex impersonajniha, però kien hemm blajnu la homma suppost nirranġaw kollox. Fil-fatt issa marru kien se jkolbu biex kemm jista' jkun jippreparaw għal-lejla. U huma se tdaħħalha fis-sodda istess. Minnu l-qed qed noħloq ma tkunx l-ewwel darba. Sewwa jgħidu li l-ħolm jista' jsir realtà. Gloria żebġa kbira! Iva li x'sankatant għal grazzja. Issa ovvjament tajjeb illi naqlu wega biex il-kelmati biex ftit u xaħġa fidej xaħġa għadi kollox tqassam. Ma taħseb ħerri l-mara di s-sibib sabiex tagħmel dak li nixtieq. Erġaj kuntix tisma' jien dak l-ekrek. Jien l-aktar raġel ferħan fid-dinja u l-aktar beqrun kbar. U għandek għal xiex ħanajdlek għax ħajkollok iben u minn mandux ma jkallux. Għara Patri, l-aħjar ħaġa li nagħmlu hekk li inti tmur tibda bit-tajb tiegħek jiena u l-avukat immorru u nkellmu lil-loqa. Hekk jebek nibdaqgħu aktar tard aħna, sewwa qed tgħid saħħa. Tajjeb, morru fil-paġna l-mulej. Il-mulej titħalla lilna. Saħħa.
xorti jżommu bilanċ, ma jistax ikun hemm xi ħaġa tajba jekk ma jkun hemm xi ħaġa ħażina magħha. U aktar ma tikber it-tama, aktar tiżdied il-biża' miskin jien. Miskin u jien ma nistax nifhem kif inaxxu li jibqgħu jaqbda fil-imħasseb fil-mimli tama. Tafx nistħallu jien nistħallu vapur maqbud bejn żewġ tirieħu iktar ma jersaqni fil-port, iktar jaqbdu biża'. Is-sempliċ ta' taniċa timlini bit-tama, ir-rasib sa tal-ukrezza mdeżżani. Ma nista' nsib sarħan imkien. Xi kultant taħossni maħkum ħeġġa sejta li darajt li nnifsi immiċ intamel ma ħaw tiġġennem u jekk innixrek tilmaħa ma tsejġri u titla' li fawra kbira rasi. Aħjar u l-baħa uċi. Jinduna l-izbalja u jisobni għal-battika tal jkun ħallin kut li jkun daħal fih. Kosu, jien ma nistax nifhem kif il-bniedem ma jsib soddisfazzjon f'dawk l-affarijiet li vera jkun ilhom xennu għalihom. Min-naħa l-oħra l-għar ħaġa li tista' tiġrilek huwa li tmut u tmur l-infern. Max biżgħat kemm marru nies l-infern u fosthom ħafna nies popolari. Ma tħossokx tista' tmur l-infern. Taħrab minn xorti taħrab il-ħażinek ma tistax taħarbu mela allura, ġarbu bl-akbar il-ġurija u tħossokx mill-buħ, laqasek tkun qalbek maqtuha. Hekk aħjar. Aħjar naġġu naħsebha mill-qalbi tajba. Imma ma nistax, nkun naħatanti magħhom minn din il-ħeġġa li nkun għal darba waħda biss magħha li għandi ġismaħlu ta' dak fuq. Saqajja jirtodu, imsarni jitqattaw, qalbi tittoħroġ minn ġo sidri, drajja maqtuwajn, il-sini jinxef, għajnejja jitamxu, moħħi jistorni. U l-qalblu aktar jissoda! Kif għu li kuri għal-għasi kollema minn għajt, ma mux hekk, waħdi ma nafx. Ġiri jembekku, issa b'dak li ħajajdi u ħalli n-nexti tiħor jem kalla jgħutolni u mutzobtu. Qatt ma xtaqt insibek daqshekk u qatt ma dom daqshekk bissibtek. Inqasdu li kun kelli aħbar ħażina xandilek kont insibek qabel. Dak kemm innifittxu kull imkien mod. Is-suq fil-pjazza dejn il-fontana ta' Spini sal-loġġa ta' Torna Kwinċi u ma nsibek imkien. Iva, tista' tgħidli dak ġej biex tgħidlija. Għajja tajjeb fejn naħseb naf, jaqaw, sib xi waħda ħelwa u nsejt il-donna Lukrezja. Serraħ moħbok li bħalissa ħil-donna Lukrezja ma nilħat moħħi. Allura jien x'aħbarijiet x'abilla? Aħbarijiet tajba għandna. Sejda? Mela bil-lejl. U Lukrezja ċettat kuntentat? Niftit batija ma ċettat. Waħjar il-naġabu baba uċċer. Maħjar baba ximkien ieħor naħseb forsi tikkalma xi ftit. Il-patri dina? Il-Patri dina. Direk il-patri nitlob dejjem l-għalik. Dak inti tgħid inti bħal dak li qalu Alla jaqla l-grazzi tat-tajbin bħal mela tal-żejna. Il-Patri irid iktar minn tal. Xiri? Flus. Għati għamlu, kemm għajtu? Kif bidduka? Mux ħafna, xejn il-għaz. Naħseb dan fuq il-monti. Insomma, sewamil. L-avukat diġà ħareġ 25. Bis. Ir-ringrazzja l ħareġhom. U ma xamli. Kważi kollox. Meta fehmet li binta kienet se tqatta l-lejl bla ma tidneb ma waqfitx titlob u baqgħet sakemm ikkonvinċita u baqgħet tipprova sakemm aċċettat. Alla taħdina, imma xamlit jien biex isħolli dal-mertu kollu, ed iqosni ħammut bil-fer. Sakemm li bil-fer jew il-batija xorta waħda trid tmut. It-taħlita għamilta? Iva. Se tagħmilha? Tazza ipokras. X'ikun? U qasima naf l-importanti li joqgħod istoppur sarraħ il-metti. Mamma mia, l-istat li mitlufi. Ewa x'ġara? Ma nistax isuprimir jussa. ċelli mnieta ġara. Isu għatma kiex jisa ma kemm jinċuċ, ed iqosni nani fuq. Mhux terġa' pur ix-xara ftit wiċċek. Iva, su ħajjar. Imma spiega li ftit eżattament x'kont taħseb neħħilek minn qudiem wiċċek u għajdli. Mela żejt li nagħti l-avukat li hu int jiena u siru konna samuru sibu żagħżugħ biex joqgħod ma' martu. Allura Kif allura? Jekk jiena niġi magħkom ma nistax ikun jien li norqod magħha u issa ma niġix u ħajduna blinkan. kos kemm menċuġ. Taffi għandek raġun. Ma nsibu rimedju. Ma naħsibx. Ma bella ma nsibu xif. Ma nafx. Għadini ċasa naħseb. Imma kellix kollox pjanata. Kemm titlaqgħu li ħelu noqgħod nistenni kawċas taħsibha għaxxabni. Sitta. Xit? Inġenu l-patri, jgħina f-tetiħor, għazgur li jgħina, la wasal saw iktar uktarek, nofru l ħaġa zara tal-flus. Sjed, kif? Inġenu l-peska pot, u jgħina l-avukat najdu illi dak, u għajntu, inti, għazgur li blaħħa mara kollax sissa. Laħwa bintix Kif fettini da? Oġbitni li oġbitni, u jina jisaraw. Inti t-peska pot ta'
wiċċek u tidħol hawnhekk bla katta tkanta kanzunetta. Sisem, ma buċċi bikxuf. Ewwija mhux ħankollox imma ħjarek minn tilbes maskla x'inkella kapaċi jaqbad jissuspetta. Le, ma bat jarafni. Le, xi tkun wiċċek kważi moħtuma, tara għajnejk, tbiddel titleħnek, teżis titsnienek, ħanara pruva minn ħanara. Ek? Le. Ek? Lanqas. Allora, Dik, zomma. Insomma, ek? Naftakar biex tagħmel hekk. Wara xiġri. Wara mbagħad naqbduk, intuk daqtejk tajba u ndaħlu kemm ġew, inneżżawk, nitbaq fis-sodda magħha, insomma mbagħad taf x'għandek tagħna jew. Kif niġruna? Kif trid inti? Għalik waħdek, anke biex trid tirritorna, ara inti. X'nagħmel? Il-lejla, waqt li tkun magħha, qis illi tirbaħ, ikxef l-ingann u rjaw iċ-ċerru, għandila li tħobba. Mbagħad kif tintibla il-gideb tiegħek allura issir l-ikbar ħbiba tiegħek. Jekk le, issir l-ikbar ma jistax ikun il-lejla ma terbaħix jew inkella li dan ikun l-aħħar lejl tiegħek. Jekk ma ġibix żewġ. Tikdaq tajfuq sorbok u titfak il-barra. Imma jiena konvint illi jirnexxilek. Issa importanti li tmur it-tar, jiena murant il-patri, ngħidu il-pjani ġdid li għandna u nerġa' niltaqgħu. Ividu tux, U l-lejla jkollok aktar? Sira! Isma! Ejja, listen. Għandek bżonn. Mela, ħalli, għandu dik il-tazza fl-armadju. Mu, għattija bid-drab u ġibili għaw. Għara ma twaqqax iġi. Fejn. Dal-għaddejti għajlu għaj 10 snin u dejjem dini bl-akbar fil-ta. Naħseb li anke s-salsi fajnuna kbira minn għandu u għanke ma mux blinkan naħseb il-dura xorta waħda. Imma dejjem joqgħod għal għandu jem miskin. Ġibtila sinjur. Tajjeb, melissa qaqbada hu tal-meserniċa u għajdu tinta il-sinjur il-medicina li tittati il-martek wara li kien. Għajdu għek qabel li kien taħjar taħdem aħjar. Mumur, għajdu taġġina li. Tijienu u għarġina l-għura miegħu. Insomma, jekk ma jkunx il-tiġi l-aqwa li tittazza ma jgħu. Ejba, sinjur. Nażannixa, Siro! X'għandek bżonn? Is-senjur batlek xi ħaġa miegħi. Nista' nidħol. Ejva, idħol, il-dib imbexxa. Għana il-dib waraj. Imqatila. Għana ara, jikxeni. Issa kemm nistenna l-Ligurja ġejba l-patri. Spera li aċċettatak. Ara min jgħid ħaġibsa tot tistenna jkun qed jgħid il-verità. Miskin ma kull sija tonqos ma xarlek li ma jax biex wasat l-affari. Jew fejn se tkun satejn l-oħra. Da żgur dak qed jibżel li tinqala xi ħaġa u tarraqlu kollox. Jekk ma tirnexxix din tal-lejla jkun l-aħħar lejl ta' ħajti. Għax jew nintafa' ta' xmara, jew naqbes minn fuq dak il-bejt tal-isfel, jew nitalla jew kien daħħal sikkina ġo sifru nintafa' fl-arba tal-bit. Guru, naħbel hemm naħdu l-moħħol più skur il-patri li biex ma jintarax. Patri! Ara vera l-flus lest li jagħmel kollox. Forsi għal karità. Mhux karità għal putu imma. Rigurja. Minu da? Ir-raġel twajjeb. Imma minu da jawmire? Mhux affarijiet kif id-daħal. Għax għandu xaħta ta' waħed brekku. Tirċajta. Kalima kofejnu. Li għad. Israjtek ismani, għajri dan Siro, ma jiddaħalx ma jasaw. Siro, elam. Għal, sinjur. Ismani, il-lejla obdi kull ordni li għajdek il-burju u kull ħagġa li għajdek u isa ordni minna ħatjaj. U kull ħagġa li tisma tara u xom zomma li da' skemto sħajtek, ħajti u l-unur tara kolla. Fimt? Tideri seri għal-bicċa. Iva, sinjur, namlak laqeltejn. Kellimtu l-avukat? Eżgur kellim. Mux għallek. Għalli se jgħamil dak li jem bżonn. Miskin. Danu kallima. Jinu, biex naqdiku, tista tamel bija u bil-ġit tijaj li trid. Naf xie trid, sinjur, u lesti li naqdik bħalma qatt ma bdejt il-ħar. Tibżax il-battikata ma tkunx għaxin. Basta tiġtik li ġaj ħalġi. Ċek. Ara, ħalma ċerimoni. Ara, Ligurju, inti u Siro ejjew miegħi darħantikom kappot minn tiegħi biex ħadd ma jarafkom. Jista tattant il-lest il-parti tiegħi wkoll. Il-patri jistennikom hawn ma nitlestu ejjew għalih u morru dritt għall-meserniċa. Nistgħu morru. Morru bil-barka. Mhux barka. Zawa jgħidu. Meta tabela taħżina, tispiċċa fuq il-forka. Ħafna drabi u qed jispiċċa ħażina xi kont wajja biżejjed u jagħmlu li jridu bih. Daqs li kieku kellu qalbu ħadra. Alla jaf il-lina ma nixtieq dan il-ħab. Miskin. Miskin da xtort għandu. Dak kien waħdu taf
Umbat miskin defez drijaw u spiċċa biex ħarraq ġismu kollu. Miskin. Vera li sibtu ruħi f'din il-bicċa, imma niħorruħ meta niftakar li xi ħaġa tkun ippjanata bej ħafna, kollha jlaqtuha mhux wieħed biss. Merba! Kif nidru? Tajjeb ħafna. Tajjeb, mela naħseb li f'ħadha disla bukat, le, imorru nħabtu blu. Le, għalli se joħroġu minn dan. Ma stenna, dak minnu li ħareġ bid-dak. Dakku! Biex qed titħal. Mhux qed taraf x'inhu li besel, dak isu kappot, ma u dak qed x'għandu dentilek, dik isa x'għandu għandu f'idejh, le? Ismija nistaħbu, nistaħbew ħalli forsi nisimgħu xi praskura oħra tal-mara. Jien ukoll kemm kelli nagħmel ħmerijiet minħabba l-ġenta moħħa. Daskur, għax bil-ġenta moħħa batet il-qaddejja ntomma u s-seftu rawlin fil-villa tal-kampanja. Semmek naqbel magħha kieku u ta' min ifaħħara, imma ma naqbilx ma dak l-istorbju kollu li għamlet qabel daħlet fis-sodda. Marriċ, x'nagħmel? Kaza. Inti tridni nejtija. Mhux biża. U kieku omma ma widbitx kien jiġila kieku ma bidlitx feta. Kieku qasket tidħol fis-sodda. Irra jitlaqla d-deli. Imma tek it-talla ħonnok xiftit fihom ma fiex imma mhux daqshekk. Miskin nixfitumlu moħħu. Ja rasta qattusa li. Għax jekk tgħidilha se tkun malqa mal-isbaħ mara ta' Firenze tgħidlek x'għamiltlek jien? Glorja żibġa kbira, issa x-xabla waslet biex tagħmel tagħha. Imma qabel ma nitlaq mill-kamp tal-battalja, rrid nara li kollox qiegħed sew u kollox qiegħed postu hekk nider it-twal, aktar żagħżugħ u aktar irqiq. U l-ebda mara mista titlobni l-flus biex torqod miegħi il-lejla. U Glorja sibġa kbira! Imma wara kif għadhom ma ġew. Intom li kieku ma rafkomx kont se nagħtikom xabad din ix-xabla. Ħanara, mela, inti Ligorja, inti Sejra, u inti li ma'allem tal-limaka, ikxaf naqra ħanara. Glorja, żibġa kbira tal-aġeb kemm inbdilt tajjeb u tidher iqsar ukoll. U dak mislu wkoll żewġ ġewżiet ħalqu biex ibiddellu eħnu. U inti ignorant. Għaliex? Għax kemm seket li kont indeffes nefħalli u ma kontux tarfuni. Wow, dik meta xabok tista' id-dakal dik. Dik xeni? Boċċa ta' xeba! Naħseb bħedġu xu waħda ħażina. X'kienet ja? Aħjar ma ngħidlekx għax toqtolni. Kienet qarsna ja. Malli għallima kont ma tgħidx. Ligurju għabbisir, Xor, żibġa kbira tal-aġeb kemm biddiltu tajjeb leħnek. Ara daqsek tagħmlu jien nisa. Mela, jiena se nkun il-ġenerali li mmexxi tal-eżerċitu. Fuq in-naħa tax-Tallemin joqgħod Kallimaħu, fuq in-naħa tax-Xelluk noqgħod jien fin-nofs bejnietna joqgħod l-avukat. Inti siru fuq wara u assisti lil kull min ikun hemm bżonn. Importanti li nagħmlu kollox ġieħsan ċuċu. San ċuċu. L-ikbar għad-disċefranza qabel ma neħħew. Issa rabja ħaġa illi mmorru nara ftit xinu ġej u nfittxu il-bitma tagħna. Tlana! Issa ma tħossna l-bitma! Sajta qalbi! Dan hu l-bitma tagħna! Issa se nagħmlu. Issa l-aħjar ħaġa li ġaħat minna jmu! Jara ftit minnu, jiġi għaw jinformana! Sejjer. Inti sejnu, Iva, mu kejjel analizza u għara li jutajjem u għajjaw nek informana kollox. Għallu dik. Ara ma nabdux xi granġ kxieħ ibes u smagat. Sarraħ moħħok illi minn ġej se jkun jiflaħali għal-lejla. Marrejċ kolla nerġgħu noħorġu għana. Sejru jaf xinu jagħmel. Spjegajtlu biex ikejjel biex jara ftit, janalizza, iqis. Fimni! Ligorja! Diġa wasal, x'sit? Sibtu ħebsew għanejlek, armat. Zazu mandu xaktar minn 25 sena, sabiħ u ġejawnek fit-triq talla u qiegħed jidoq l-alpek. Tajjeb u jħetek għanna bżon sakemm ma mort smerġ sejru. Ħażin għali jekk dardar din il-kawlata li qegħdin fija għax brasa kienu. Le, sidi, kif qed ngħidlek jien? Ara l-aħjar ħaġa issa li ma nidur il-kantuniera. Nabsu fuq!
ħajġejxu, grazzi ta' kollox. Issa m'għandniex bżonnok tista' tmut, grazzi, grazzi. Sul-man ġabru rejdjarom u jillaħjar ħaġa mur sal-konvent u najt talba biex kollox imur wiċċ-il-ġid għax il-kbira tu xejn. U intom sinjuri x'se toqgħodu tagħmlu sa dak Sa kemm qed isir dak li għandu jsir hemm ġew. Ma min se jintissimpatizzaw? Lejla ħadd ma se jorqod għax il-komedja ma fiex intervalli ta' żmien. Il-patri se jkun maqful fiċ-ċella jitlob. Ligurio Siro sejrin jiklu jixorbu għax ma missew xejn ma ħadhom jum sħiħ. U l-avukat Nietzsche se jkun qed jippassiġġa minn kamra l-oħra biex iżomm kont tas-sitwazzjoni. U Gloria sibġa kbira! Allura, intom, se toqgħodu tagħmlu toqgħodu tnemsu. Donna Lukrezja u kallimakom jom xħajordu x'kiku jinkallimakom. Ma nafx il-ħobba lejn sħiħ u kieku jinkonti. Dak il-każ nordu żgur. Grazzi. Dal-lejl ma laqxaj majn. Min jaf kif marru kallima kullu għarajn mejjed biex inkun naf. Miskin, għattaħinu jagħmel bosta affarijiet. Għal il-matuti. Għara wieħed mill-ħajjiet tal-Addisir. Mar il-Knisja u xelxema li kienet mitfija. Biddel il-velu tal-Madonna li tagħmel mirakli. Ili ngħidilhom il-sħabi biex dejjem iżommu l-veru fuq ras il-Madonna nadi. Mbagħad jgħidu li d-devozzjoni qed tonqos. Kien hemm żmien kellna mal-ħamis mitwiela. Illum għaż ikun 20 ma da kollu tortana ta'. Kollu tortana ma konniex kapaċi insommu r-reputazzjoni u l-fama. Għax dawn in-nies kienu ħobbu jmorru jagħmlu l-konċessjoni wara kull nhar ta' sibt ikkantaw il-litanija. U kienu jagħmlu l-wedli huma stess biex qudiema dejjem ikollha fjuri friski. U fil-qrar kienu jsabru lill-irġiel u lin-nisa. Imma fil-verità jgħidulhom nagħtu jagħtu rotijiet. Imbagħad neħduha bil-kbira għax daħlet il-bruda. X'muħ qasir għandhom dal-patrijiet. Huma il-ġimbieħ bil-fantas pizza. Oġbitom l-affari sa filgħodu ma' awlatuha. Aħjeli wara ftit ħana sejri. Mid-dera l-affari waslet fl-aħħar. Min jaf kif marka li Eex taħseb? Ejtek m'għadu xejn il-ġakulatori. Naħseb moħħi tal-kellhom. Jalla tiftotti l-istorja. Sema għalejk jekk kellha tal-saqla.
kalma naqra, kalma. Tista' tneħħih dak il-kapot. U tinsiex biex tiber toħroġ mid-dar bħas-soltu ħalli ma jaħsbux li għamilt xi lejl sħiħ barra. U intu siju issa marru kelmu l-talliemako u għajdulu l-affari marra tajjeb ħafna. Għamżon għajdulu, għamel li għalda fuqa. Imma ma, sor avukat. Isma' niftik, ftakar li aħna meta wasalna, bħajna nizzin isfel fil-kantina niklu nixorbu, inti bħajter, tlajna issa s-serx nsejjaħtilna biex nitfaw il-barra. Gloria zibġa kbira taf li sewa għedtajt, mela ħana jgħid ġara. Mela, xindaħħalna ġewwa. Il-mara tiegħi kienet fil-kamra tagħha fid-dlam fis-sodda. U omma sostrata kienet fis-sala ħdejn in-nar. Bas! Jiena batt dak ir-rufjan. Għajdieħ il-bieħ għaddejtu minn quddiem sostrata b'għid sejjer bieħ fil-kċina li hemm ħdejn is-sala. Fejn kien hemm ftit dawl baxx, tant li ma setax jarani. Nimta tajjeb il-bicċa. Mela, imbagħad ġeltu jinżal wejjeġ, imma laqqas kelli jafsa jaqbad jagħmel. Min għalik! Biex tara kemm muċċu! Mbagħad jiena dor fuq bħal kelb. U f'kemm li ngħidlek neżatt wejġu u spiċċa għarwien. Min jaf! Kellu wiċċu ikraħ, kellu nieħu aħmar, kellu ħalqu infattar. Imma Gloria żibġa kbira ngħidlek illi qatt ma rajt ġisem daqshekk abjad artab u mibni sabiħ. Fuq il-partijiet l-oħra ma se ngħidlek xejn. Rid tarax. Mela sewwa, nasiru għamit sew indjana nizzaj kollox. Rid tiċċajta, darba kelli subajja mdeffes fil-torta, rid nibqa' nieżel fil-fond sakemm immiss il-qiegħ. Rid inserraħ rasi, li ma kienx marit. Tifhimni, inti nara kellux il-madda Franċiża. Inti għalet toħodlu biċċaj? Le, mela bit-terturi tajtlilu miskin. Mbagħad meta rajt li kellu kollu sewwa, ġbittu warajja fit-tlaq, ħadtu fil-kamra, daħħaltu fis-sodda, imma qabel tlaqt li timmiss bidejja biex nara li l-affari kienet miexja sew, tifhimni, inta għalax jiena m'hemmx imdorri nara fil-ħass. Le għamit sew illi rajtu kejjib. Naturalment, missejt biss fejn kien hemm bżonn. Imbagħad meta rajt li kellu kollox postu, tlaqt mill-kamra, sakkart il-bieb, u mort fejn sostrata li kienet ħdejn in-nar u għamilna lej, nitkellmu u nirraġunaw. Fuq ixaqtu differenti. U fuq il-ħmerijiet ta' Lukrezja, u kemm kienu kon aħjar li kieku ġedit mill-ewwel mhux baqgħet ittella u tniżżel sa taqbad tagħmel. U tkellemna wkoll fuq it-tarbija li għad trid titwieled u stajjil ta' qiegħda f'dirajja jabrikkuna li. Ejja, u bakkalna ġibel l-oħra, għajna marret bejna u erqadna. U kien l-ħejt ta' sostrata li għajjimni għax dik tħonħor daqs barri ma ta' jkun ħireġ fl-arena. U dedi li kien sar ħafna ħin, għas ma jtalla ġudo u bdejt ninkwieta li kien diġa seba. Imbagħad mort fil-kamra u Gloria żibġa kbira. Ngħidlek is-sewwa ma stajtx naqalgħu minn fuq għal dak il-ħanżin. Oġbitu l-bicċa. Tiċċajta! Oġbitu ngħid imbagħad waħħaltu daqtejn ġo rasu u qam. U kien dak il-ħin li għajattilkom u ħriġni il-barra. Ma rettalja il-bicċa. U x'taħseb jekk ngħidlek qed tiddispjaċini? Għaliex? Għal dak l-imsejken għax dak is-sajret jomok, dak daqshekk sejgħix, ġietu għolja dal-lej. Tatixkas, il-purta ma temut. Toħx ħabber sufek. Sewa għettejt. Issa, xtieq niltaqma li mallem kalima ko, għalli nifraħlu. Oh, come on. Tal-qiegħed. Għara ħalli ngħidlek daka daqsi oħra għandekon, inti setaħli. Issa nidħol id-dar, inqajjem lill-mara, inġena tinħaseb, imbagħad nieħdu ftit pjaċir flimkien kif inhu sewwa u xieraq, imbagħad immorru sal-Knisja, ngħidu talba tal-atterħajr u nieħdu l-barka. U nixtieq li inti u kallima kont tkunu hemm ukoll, ħalli meta nkun qed nirringrazzja lill-Patri ta' kemm waqaf miegħi u mal-mara tiegħi. Għadele, tajba, iva bikunu, mela nitlaw aktar tardi. U grazzi ta' kollu! Ta' xej, ma t-nirranġaw. Smajt dan il-raġunament u ġobni. Mux bil-fors meta tfiskem u bil-avukat Riċa. Imma l-iktar biċċa li tuġbok ta' flim kienet l-aħħar biċċa xi natrat il-ħar, x'tistenna. Is-summa ġejna fil-ġudikis, allura jaqbel ma nibbaċaw mhux. Nasal qabilu? Fej servizzi tiegħu iġibu aktar flus. Il-biċċa, għamisu Ligurio. Dak jisu kallima kom jew ukoll. Aħjar ma jsirtu nixħaw?
xorta jmur għad-dokta għax għandu xi akkwista. U Gloria Zibġa kbira! Kontet li kazis l-buri, u bdejt iħossni bla ħeġġa, u għal-kem ħad ħafna pjaċir dejn li ma kinsew. Imma mbagħad meta urejt ta' min jien u kemm imħabba kelli għaliha, u kemm kien faċli minħabba sempliċità ta' żewġa li jkunu flimkien kien la ebda nnur. Jiena wetta li kemm darba Alla jkollu pjanijiet oħra l-żewġa kont lest li noħodha bħala marti. Imma ti meta xtarret id-differenza fis-sodda bejn u bejn żewġa u d-differenza fil-bews ta' nabra żagħżugħ għar-raġel xwejja. Ħataret lejja, ħadet nifs il-ġewwa u qalt li La darba l-ħażen tiegħek, il-bluwa ta' żewġ, is-sempliċità ta' ommi u d-disprezz tal-konfessur tiegħi ġabuni biex nagħmel ħaġa li qatt ma konna sal biex nagħmel jed. Allura jiena nemmen li din kienet ix-xewqa ta' Smewi u jien min xejn biex imur kontra dak xtaqu minni Smewi. Għalhekk jien inżommok bħala sid, is-sinjur mimliden u mexxej tiegħi. Int tkun missieri, difensur tiegħi u tajjeb kollu tiegħi. Dak li żewġi xtaq għalli wieħed irrid li jibqa' jieħdu dejjem. Għalhekk ejja fil-knisja tal-għodu u minn hemm ejja f'dan biex tikun magħna. Jekk toqgħodx jew titlaqx, għamel int. B'hekk kull ħin mingħajr suspett inkunu nistgħu nqattaw mument iżbir ta' mħabba. Umbat jgħidu l-barrin qed jonqsu. ma rridx nemmen dak li bdejt nisma' winnejja u ma stajtx nisten nibqa' ftit mill-ferħ li bdejt iħoss li l-iktar raġel ferħan li qatt teżista fuq id-dinja. U jiktar il-ferħ għandu żmien u laqqas mewt meta jiena mbierek aktar mill-imberkin u mqaddis iktar mill-qaddisin. Tajjeb, għandi pjaċir u nifraħlek issa. X'se nagħmlu? Jiena wieħed imorru knisja u niltaqgħu maħħajn. Tinstema d-diskors, taqla fil-kassi ta' L-affarijiet rridu jisiru skont ir-rieda tal-Alla u mhux bil-ġen. X'inti kelkel issa? Ara kif twieġbek isa roqqa. Tiskantax, issa taf li qed tħossa ftit bil-bdula? Huwa imma dejjem hekk sejjer int. Irrid ngħidlek hu li jiena mmur qablek il-Knisja, ngħid lill-Padri Timotju biex imbagħad jiġilek fit-sultier tal-Knisja u daħlek il-Knisja bil-qdusija kif jixraqlek għax inti llum ġajt werid mill-ġdejt. Mela mhuwiex qed tistenna. Gloria Zibġa kbira llum qed tkun ardita wisq. Din bira fil-għaxija li għadu kważi nofsa mejta. Dan grazzi għalik. Ara ħallikom il-kwistjonijiet issa. Inti mur fittex il-patri. M'hemmx għalfejn, għax risaqlaw. Merħba. Merħba, Donna Lucrezia, jalla jkollok tibersabija. Dejjem skont ir-rida talla. Rida tiegħu tkun timsax. Donna Lucrezia, Patri, morna fitxku l-knisja peress li ma sibnik xem b'sarna li serkunaw. Ġejtna lek biex kollu sewi. Mis-soler! Alla jibirikum. Mal, poġġi idejk għam. Fuq saqqa? Jadħol xċuċ! Mela le, bil-qalb kollha. Lucrezia, dan u dak li se jkun il-kaġun illi aħna ikollna bastun fuq ix inserħu meta nixjieħu. Bastun. Inżomma b'boża kbira u nittama li ssir mitħla tagħna. U kif ukoll Hekk sewwaw xira! imbir galint u rrid illi u Ligurio jiġu jiklu magħna dal-għodu. Bil-qalb kollha. U ser nagħtihom il-muftieħ tal-kamra ta' isfel biex ikunu jistgħu jiġu għandna meta jridu huma għax dawn it-tnejn m'għandhomx nisa u jgħixu qishom bejjed. U l-rum ikoppi bil-blu. Mela le, ċerta bil-qalb kollha. Naturalment, għall-istudji u għall-esperimenti tiegħi, Issa li spiċċa kollox wiċċ tajjeb illi ikolli ġarra fidejja biex ikolli xinqassam u nqassam il-ġiti, Gloria Zibġa kbira l-flus jaslulek lilek Patri. U jien, użaj misli xejn? U anke l-insira naħsbu fih ukoll. Lucrezia, x'kemm taħseb li għandna natuh lil Patri biex idaħlek fil-grazzja? U tieħa xar dukati. Gloria Zibġa kbira u anke aktar ukoll. Donna sostrata, et narak aktar żagħżugħa. Min ma jħossux ferħan illum, Tajjeb, issa morru sal-knisja ngħidu talba, nirringrazzjaw l-Alla li spiċċa kollox wiċċ il-ġid. Wara morru niklu.
Jena mistieden għalik, għallu. Mela le, merba big dejjem. Gloria Ġabbira! Speċċat, mela rridu nżiduha, għandi miżjuda, imma gap li nistgħu inneħħuh. Iva, fil-samanelli doppja li apposta. Iva, hemm gap u Le, di mhux din hija mixti doppja intija, il-final. Iva! Intom fejjek, Ja, tarġa tibda? ċidra bil-kurt, tira mbagħad terġa' tibda.